L-asteki kienu jixorbuha anki jekk kienet murra. Iċ-ċikolata twaqqa lil ħafna f'dawk deskritti bħala ġnubiet u din mis-senija twasal aktar nies lejn il-Ħamrun nhar is-Sibt li ġej. Dan kif fit-toroq prinċipali se ssir il-11 edizzjoni tal-Festival taċ-Ċikolata. Pasnin ta' qabel se jkun hemm għażla kbira ta' ċikolata minn madwar id-dinja, flimkien ma' prodotti u idejat innovattivi, kultura, esibizzjonijiet, kant u ikel, kif spjega l-organizzatur Mario Camilleri. Għanna mill-Marokk, mill-Pakistan, mill-Brażil, ċikolata Belġjana, ċikolata Maltija wkoll, fatt għandna wkoll ċikolata artiġjanali Maltija, mill-imqaret, mill-kafe Malti. Jiġifieri hemm ukoll dak li huwa gluten free u ċikolata wkoll tajbin għas-saħħa. Għal-ewwel darba tfal se jingħataw iċ-ċans ikunu kreattivi u jesperjenzaw iċ-ċikolata minn aspett differenti. It-tfal mhux ġast jiklu biss iċ-ċikolata, ma jkollhom ċans jaħdmu biċ-ċikolata wkoll. Xi ħaġa ġdida dis-sena, xi ħaġa li qed naħdmu fuqha wkoll las-snin li ġejjin. Is-Sindku tal-Ħamrun Christian Zamit spjega li dan il-festival iservi ta' vetrina tal-Kunsillu tal-Ħamrun, iżda aktar minn kollox iġib għaqda kbira fil-lokalità. Qed ikollna dan l-attività tal-festival li jaqgħad kulħadd qed jaqgħad il-business li huwa punt importanti għalihom li jkun hawn ċertu ammont ta' business hawnhekk laqdiet li wkoll huma partners magħna li wkoll jagħmlu dak kollu possibbli biex ikunu parteċipi fl-attività u anke residenti, għax residenti wkoll jieħdu sehem, hemm min jagħmel werrijiet, hemm min jgħinha b'kull mod possibbli, hija xi ħaġa li jaqgħad il-lokal. Kollox jibda fis-6 ta' filgħaxija fit-Triq il-Kbira San Giuseppe u fit-toroq tal-madwar. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.